Qatt ħadd ma ddubita kemm il-Palazz ta' San Anton huwa ġewra mill-isbaħ, iżda donnu kellu xi ħaġa nieqsa. Fi kliem il-President tar-Repubblika, issa il-Palazz għandu wkoll ruħ. Dan bil-ftuħ tal-librerija li kienet ilha tberren għal żmien twil f'moħħ l-amministrazzjoni tal-Palazz. Il-librerija se ġġib l-isem tal-President Emeritu Anton Buttigieg li kien ukoll poeta ta' fama. Isem il-librerija jixet ukoll kemm se tingħata importanza lill-letteratura Maltija. Joseph Borch, segretarju tal-Akkademja tal-Malti li kellha rwol importanti f'din il-librerija, spjega il-ħsieb wara dan kollu. Il-ħsieb li tal-eċċellenza tagħha li tagħmel librerija mal-ewwel urejna sodisfazzjon leħ u xtaqet li aħna nieħdu ħsieb din il-librerija u bil-qalb kollha ġifieri qed nissuġġerixxu wkoll li pereżempju tissemma lill-President lit-tieni President ta' Malta lil Anton Buttigieg għax kien ukoll l-ewwel poeta li wasal sa dak il-livell. Però mhijiex biss il-letteratura Maltija li se tkun disponibbli fuq l-ixkafef tal-librerija. Il-librar Marcel Zamit Marmara fisser kif din se tkun librerija li toffri iktar minn ġeneru wieħed sa kotba. Marcel, inti se tkun f'dat biex torganizza din il-librerija, forsi fuq tista' tgħidilna x'tip ta' kotba se nkunu qed naraw hawnhekk? Hawnhekk se jkollna ġabra ta' kotba militenzja, ġifieri tirrifletti ix-xogħlijiet tal-kittiba Maltin, kif ukoll dawk il-kotba li jkunu ppreżentati lill-President, jiġu ħafna barranin u joffru kotba. Pajjiż huwa mkejjel kemm hu ċivilizzat anke mill-kotba, mill-ktieb. Matul l-inaugurazzjoni kittiba lokali ppreżentaw kotba bilan li l-post ikun moni iktar bil-ħiliet letterarji tal-kittiba Maltin.